Fil-qorti ta' Għawdex Arthur Castillo ta' 58 sena li joqgħod ta' sliema ġie kkundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li fit-18 ta' Jannar ta' sentejn ilu Christine Gawci mietet waqt li kienet qed togħdos miegħu f'imġar ix-Xini. Castillo kien ġie mixli bil-qtil involontarju tas-soldat Awċija wara li jassuma li l-vittma setet tkompli togħdos minkejja d-diffikultajiet li ltaqet magħhom. L-imputat li kien imħarreġ fl-Għadis qal fil-qorti li meta hu staqsija biex iduru l-ġewwa ixtaqet li jkomplu jozzu. Xed li hija kienet qalet li kienet għadha kif spiċċat minn xift twil u li kienet għajjena, iżda xorta waħda sostniet li riedet tinżel għaliex qalet li fil-baħar kienet ħossa aħjar. Jirriżulta li ma kienx sar kuntatt kontinwu bejn Castillo u l-vittma u ma baqax jistaqsija kemm kien fadlilha arja, meta suppost kienet jodos magħha biex jigwida u jieħu ħsiebha. Il-qorti kkunsidrat ukoll li Gawci kienet qed tuża dry suit li ma kienitx tal-qies tagħha u li ma kienitx imħarġa sew biex tuża. Fis-sentenza tagħha l-Maġistrat Simon Grek ordnat lil Castillo jħallas 1,114 euro fi spejjeż tal-qorti. Il-prosekuzzjoni kienet immexxija mill-Ispettur Joseph Gawci. Il-Maġistrat Natasha Galja Xiberras ħelset mill-arrest bat ta' kondizzjonijiet lil Eritrean ta' 24 sena li joqgħod Birkirkara. Quddiem il-qorti huwa ammetta li fil-15 ta' Novembru li għadda kiser il-paċi pubblika meta ħebba l-Pulizija tal-Komunità eddida okkaġunala ġrieħi meta gidima f'subajja ta' id il-leminija. Dan seħ waqt li kienet jittieħed lejn l-Assa tal-Ħamrun wara li l-Pulizija kienet ġiet informata li r-raġel kien deridur fi ħwienet f'Tal-Pjetà b'mod suspettuż. L-avukat tal-imputat saħaq li l-Eritrean għandu problemi ta' saħħa mentali u droga u ngħata l-libertà proviżorja sakemm jitlesta rapport dwar l-akkużat qabel mal-Maġistrat taqta' s-sentenza.